Jekk aħna llum se naraw iċ-ċirkustanzi li fija qed isseħħ l-immigrazzjoni, huwa qed iqis diversi fatturi li ġraw. L-ewwel ħaġa huwa il-kolonjaliżmu u n-neokolonjaliżmu. Illi ċertu pajjiżi, speċjalment nitkellmu fuq l-Ewropa, daw daħlu f'ċertu pajjiżi Afrikani, Asjatiċi, anka iktar antiki kienu fl-Amerika Latina, illi ħadulhom pratikament ir-risorsi u għamlu kapital bihom. L-istess Papa Franġisku fil-Laudato Si ifakkar id-djun li għandhom daw il-pajjiżi li stanew minn fuq pajjiżi oħra lejn dawn il-pajjiżi fqar. X'inti l-ewwel sraqthom u sraqtilhom ir-risorsi kollha. Sfruttajthom ukoll għax-xogħol u dan kollu. U mbagħad tippretendi li daw ma jkunx hemm riperkursjonijiet wara. Barra minn hekk illum baqa' n-neokolonjaliżmu. Jiġifieri li għalkemm pajjiżi jidhru indipendenti, ekonomikament u finanzjarjament jiddependu minn pajjiżi oħra. L-ewwel nettax kif għedna ċertu risorsi baqgħu f'idejhom. Jekk mhux f'idej il-pajjiż, f'idej kumpaniji ta' dawk il-pajjiżi. Allura dawn ma jistgħux jagħmlu użu mir-risorsi tagħhom, jista' jkollhom ħafna żejt, ma jekk iż-żejt mhux proprjetà tagħhom huwa proprjetà ta' kumpaniji oħra ma jistgħu jagħmlu xejn. Barra minn hekk daw ħafna drabi ċertu kumpaniji Ewropej anka l-multinazzjonali jidħlu f'daw il-pajjiżi biex jisfruttaw allura l-materja prima, dak li ma jistgħux jagħmlu f'pajjiżhom ħabba regolamenti tal-ambjent u dan kollox iħammġu f'dawk il-pajjiżi bla problemi ta' xejn, speċjalment jużawhom ħafna drabi bħala skip fejn jarmu materjal tossiku li l-Papa Franġisku dan isemmih fil-Laudato Si, imbagħad għandek li jisfruttaw cheap labor. Mela tajjeb, jiena biex nbaxxi il-cost of production immur hemm u nisfrutta il-cheap labor tiegħi. Li dak il-cheap labor mhuwiex biżejjed biex dan il-proxmu jaqla l-għajxin tiegħu. Għax ngħid kieku forsi rajt huwa cheap imma jservi biex jgħix l-għajxin tiegħu f'dak il-kuntest, well and good, imma għażdik ma jiġi assigurat. Daħadd mill-immigranti ma jkun irid jitlaq minn pajjiżu, jitlaq minn pajjiżu għax ikun qed jgħix f'miżerji u f'sitwazzjoni ta' disperazzjoni. U daw il-miżerji u sitwazzjoni ta' disperazzjoni qed joħolquhom ċertu kumpaniji stess, speċjalment il-multinazzjonali permezz ta' gvernijiet li huma jiffinanzjaw. Għax illum ċertu gvernijiet ta' Parti Demokratiċi jagħtu rendi kont li min jiffinanzjahom mhux lill-poplu li vvutalhom. Barra minn hekk għandek ukoll is-suq tal-armi. Mela, jiena qed nipproduċi l-armi irid x'imkien fejn bihom. Mela jien ħanifinanzja politiċi li joħolquli konflitti. Ħalli nkun nista' nbih l-armi li qed nipproduċi nkellem falli. Biex wieħed jixtri l-armi irid bih il-materja prima li jkun baqalu jew li għandu biex b'dak il-flus jixtri l-armi. Wara li bil-gwerra tkisser il-pajjiż jerġa' biex dan il-pajjiż jerġa' jkun fuq saħħ irid jiddejjen ma' istituzzjonijiet finanzjarji li ħafna drabi huma ta' daw il-pajjiżi żviluppati li huma qed igawdu minnhom, okej, biex jagħmlu ġid tal-li jkunu jistgħu jerġgħu jibnu l-pajjiż kollu. In the meantime, wara li int kissirt pajjiż, il-popolazzjoni titaħrab x'imkien għax ma tistax tgħix f'kullum kien imkisser u f'biża' li inti tmut u f'dik il-miżerja kollha. Dik il-mewġa ta' nies li tkun qed tinħoloq tersaq lej pajjiżi jekk imsejħin żviluppati u hekk iċ-cheap labor qed jiġu waħdu d-dar. Hemmx għalfejn jien nirriskja bħala imprenditur il-kapital tiegħi u nieħdu hemm għaċ-cheap labor, imma jiena iċ-cheap labor jiġini hawn. Għax l-immigrant billi huwa daru mal-ħajt u qiegħed f'sitwazzjoni vulnerabbli u qiegħed literalment jiġġieled biex jgħix struggle for survival, għal dan lest li jaċċetta kull kundizzjoni ta' xogħol basta jaqla xi ħaġa u ma jispiċċax fit-triq. Allora, minn qed iħaddem qed jieħu vantaġġ minn fuq il-vulnerabilità tagħhom biex iżhom kemm jista' jkun il-pagi baxxi. U l-importanti li jħallas bil-minimum wage, għax il-minimum wage hija legali, inti tiġi illegali qed tħallas taħt il-minimum wage. Jekk inti tħallas bil-minimum wage u dan bil-minimum wage mhux possibbli jgħix, l-aqwel mhux qed iksel l-ebda liġi. U għalih it's okay. U li mhijiex daqshekk sempliċi, għatajjeb li daw il-pajjiżi li stanew minn fuq dal-isfruttament, li qed jistanew minn fuq is-suq tal-armi. Statistiċi jgħidu, speċjalment anke f'dokument li ġie mressaq mill-Kummissjoni Ġustizzja u Paċi tal-Konferenza Episkopali tal-Ewropa, li 24% tas-suq tal-armi ġej mill-Ewropa.
specialment in certo paesi, panuma l'Inghilterra, Franza o l'Italia. Cioè, da ora ti amo, liħ, mil-kwerer, u jridu jarfa u responsabilita taħħom kif jeżiġi l-Papa. Illi daw il-pajizi li qed joħolqu din il-miżerja u dawn l-isfruttament huma midjunin di l-kelma li juża, huma midjunin ma' dawn il-pajizi li huma qed jisfruttaw u li permezz tagħhom qed jistanew.